L-ewwel programm ta' housing speċjalizzat jidher li ntlaqa' tajjeb minn bosta qdiet mhux governattivi li sottomettew l-applikazzjonijiet dettaljati biex jibbenefikaw mill-fond ta' €500,000 li tnieda mill-Gvern aktar kmieni din is-sena. Dan il-fond se jara l-bini ta' bosta proġetti ta' akkomodazzjoni li fihom jingħataw servizzi soċjali speċjalizzati. Il-kap eżekuttiv ta' Richmond Foundation, Stephanie Dimek, stqarret kif problemi ta' saħħa mentali jistgħu jżommu l-persuna milli tagħmel l-attivitajiet ta' kuljum u filwaqt li tkun tixtieq tgħix fil-komunità, hi ma tkunx tista' tagħmel dan mingħajr għajnuna speċjalizzata. Hija qalet dan waqt laqgħa ta' informazzjoni li saret għal laqdiet interessati. Din hija opportunità li aħna nisperaw illi ikollna l-okkażjoni illi nipprovdu akkomodazzjoni u support professjonali biex aktar nies ikunu jistgħu jgħixu fil-komunità b'mod dinjitus mal-familja tagħhom u jgħixu ħajja ta' kwalità tajba. Bosta qdiet mhux governattivi oħra li joffru servizzi soċjali speċjalizzati f'pajjiżna wkoll faħru dan il-programm. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni St. John Antid, Nora Macelli, saħqet li post tal-akkomodazzjoni huwa bżonn sabiex naqdu l-firxa wiesa ta' servizzi soċjali speċjalizzati li huma offruti f'pajjiżna. Hawn ħafna servizzi Malta u n-nies li huma fid-diffikultà għandhom firxa ta' diffikultajiet, imma aħna nistgħu nofrulhom servizzi u ma nistgħux naqdu ċ-ċirku u ċ-ċirku mhux maqut għax m'għandniex l-accommodation. Bħalissa bord ta' esperti fil-qasam qed jevalwaw kull applikazzjoni sottomessa mill-laqdiet sabiex fil-jiem li ġej jibdew jitwettqu l-ewwel proġetti. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Roderick Galdes stqar li dan il-programm juri kif dan il-Gvern qed jgħin il-faxex kollha tas-soċjetà u mhux qed jeskludi lil ħadd. Fl-inizjattiva li ħabbar is-Segretarjat favur housing speċjalizzat tixet l-impenn ta' dan il-Gvern li nħarsu lejn housing mhux biss mill-lenti tradizzjonali imma wkoll li jindirizza dak li għandhom bżonn numru ta' familji li jkunu għaddejjin minn sfidi importanti f'ħajjithom. Dan il-programm ta' housing speċjalizzat li kien imħabbar fi frar li għadda għandu lan li jassisti persuni vulnerabbli jibqgħu jgħixu ħajjithom fis-soċjetà filwaqt li jirċivu l-għajnuna li għandhom bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.